Waqt intervent li għamlet l-avukat Veronique Dalli fuq Sibt-il-Punt fuq One, ġie spjegat kif ir-riforma fil-liġi tal-inkjesti se tkun qed tissalvagwardja wkoll lil dawk li jintalbu biex jagħtu x-xhieda tagħhom waqt il-proċess ta' inkjesta maġisterjali. Dan billi mill-bidu ikunu notifikati li se jkunu qegħdin jagħmlu dan. Mela int għandek persuna li batta li bħala xut qed jixxed qed titik l-informazzjoni mingħajr ma tkun protett, mingħajr ma jaf li qed jiġi investigat. U għar tiġi tgħidlu isma' mela jiena jidher li inti għandek tkun akkużat u ħanakkużak u ħanieħduk il-qorti. Mela jaqbillek tkun arrestat quddiem il-pulizija, tkun arrestat mal-pulizija x'arrestat mal-pulizija, almenu għandek is-salvagwardja li tista' ċempel l-avukat, imma jekk tkun xut f'inkjesta, ħadd ma jaf hekk inti x'indizzjat jew le. U x'jiġifieri persuna qed tiġi investigata forum ta' inkjesta maġisterjali u ma tkunx taf. Semmit ukoll dak li diġà sar numru ta' snin ilu sabiex dawk li ma jkollhomx l-avukat tagħhom ikunu jistgħu jiġu assistiti permezz tal-għajnuna legali. Filwaqt li l-avukat Dalli qalet li din ir-riforma se tkun qed tipproteġi lil kull ċittadin, id-deputat nazzjonalista Kerel Aquilina fuq programm ta' dibattitu mal-Ministru Jonathan Attard fuq ir-Radju tal-Knisja mingħajr l-ebda bażi qal li din ir-riforma se tkun qed ħares biss lil faxxa waħda tas-soċjetà. U meta nisma' dil-kritika ta' qegħdin jippruvaw jiddeprivaw il-privat mid-dritt tiegħu, mhu vera xejn, mhu vera xejn. Fuq Sibt-il-Punt l-avukat Dalli temmet tajt li fuq kollox din il-ħidma se tkun qed tagħti serħan il-moħħ lil qraba li ħafna drabi ma jkollhomx indikazzjoni ta' x'qed jiġri f'dan il-proċess ġudizzjarju. U l-familji tagħhom aħna ma nafux se ngħidulhom. Inkjesti lilhom sentej se jkunu inċident fis-sens traġiku imma id-dinamika tiegħu pjuttost sempliċi. Il-familja staqsik isma' mek se jiġri u ma jkollokx risposti ma tafx se tgħidilhom. Għaliex għax l-inkjesta ssir bil-magħluq. Il-vittmi ma jistgħux jipparteċipaw, il-vittmi ma jistgħux ikunu jafu x'qed jiġri fl-inkjesta, ir-raba tal-vittmi ma jistgħux ikunu jafu jekk naf wasalniex f'konklużjoni, jekk biex titlob kopja ta' inkjesta mbagħad xi 3 snin wara. L-istess tenna l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fejn saħaq li din ir-riforma se tkun qed issaħħaħ l-aċċess tal-pubbliku u ma jibqgħux fil-għama waqt il-proċess. Waqt id-dibattitu mmexxi minn Andrew Azzoppardi bħas-soltu d-deputat nazzjonalista Kerel Aquilina infex juża kliem negattiv li jindika d-disprament tal-Partit Nazzjonalista dan minflok ħareġu bis-suġġerimenti. Hija liġi oxxena li m'għamlu assolutament xejn. Sa dan it-tant il-Ministru Jonathan Attard tem jgħid li din ir-riforma se tkun qed issaħħaħ ukoll il-proċess tal-ġbir tal-provi bil-għajnuna tal-Pulizija biex imbagħad ikunu jistgħu jintużaw f'każ li dak li jiftaħ l-inkjesta jiddeċiedi li jkompli. Din ir-riforma li ċ-ċittadin qed ngħidulu ismani, mur għamel rapport il-Pulizija għax il-Pulizija għandha l-funzjoni wkoll tgħinek fil-provi. Ħalli mbagħad meta tmur quddiem il-qorti kriminali quddiem l-imħallef hemmhekk jiġu preżentati provi li huma produċibbli u mhux xi hearsay evidence jew xi artiklu mhux issostanzjat minn xi internet site. U mela le dawk l-inkjesti li jimmeritaw, dawk il-każi li jimmeritaw li ssir inkjesta, ħassir inkjesta dwarhom.